Il-ħadd filgħodu l-parruċċjani tar-raħal pittoresk taż-Żurriq kienu katina waħda biex jiċċelebraw it-tmiem tal-festi ċentinarji ta' Santa Caterina. Quddiem folla numeruża ta' parruċċjani il-banda ta' Santa Caterina selmet lill-istatwa titolari u artistika ta' din il-patruna li ħarġet apposta biex iddur fit-toroq taż-Żurriq. Is-segretarju tas-Soċjetà Mużikali ta' Santa Caterina, is-Sur Kevin Xkembri, saħaq li dawn il-festi żgur li ħallew il-frott li żrieraq. Għalina dan huwa mument emozjonali ħafna, huwa mument illi storiku wkoll, huwa mument fejn iż-żrieraq kollha qed juru mħabba kbira li patruna tagħna Santa Caterina u jalla dan il-ferħ li ġabet illum fostna Santa Caterina jkompli jxerred matul is-snin kollha. Parruċċjana devota u entużjasta ferm spjegat magħna xi jfissru għalija dawn il-festi. Kollox, familja, imħabba, devozzjoni kbira lejn Santa Caterina. Fost iċ-ċelebrazzjonijiet, iż-żriera iċċelebraw 3 anniversarji kbar, l-400 sena minn meta l-Knisja saret matriċi bit-twaqqif tal-parroċċa tal-Qrendi, il-125 sena minn meta it-Tempju Katerin ġie mogħti t-titlu arċipretali u l-200 sena mill-miġja tal-vara ta' Santa Caterina fil-parroċċa ta' Santa Caterina iż-Żurriq.